L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Moody's qalet li l-fattur ewlieni li wassala biex tirrevedi l-veduta tagħha ta' pajjiżna għal waħda negattiva huwa dak li Malta ser tkun qed issofri minn tnaqqis f'dak li huwa tkabbir ekonomiku. Waqt li l-istimi tal-Gvern stess dwar it-tkabbir ekonomiku niżlu minn 3% għal 2.3%, Moody's tgħid li qed tipprevedi tkabbir ekonomiku inqas minn dak previst mill-Gvern, tant li l-previżjoni tagħha hija li dan ikun ta' 2%. Moody's tirmarka li tkabbir ekonomiku u t-titjib fil-qagħda finanzjarji tal-Gvern imbastra li kellhom jiġru mad-dħul ta' pajjiżna fl-ewro baqgħu ma seħħewx. Fl-istess ħin is-sitwazzjoni tad-dejn tal-Gvern marret tal-lar u għalhekk li pajjiżna m'għadux jikkwalifika biex ikun mal-pajjiżi b'rating ta' A1. Waqt li tgħid li l-livelli ta' djun ta' pajjiżna aktar xibqgħu f'livelli mhux kompatibbli ma' rating ta' A1, Moody's issemmi pajjiżi oħra Ewropej bħal Repubblika Ċeka u l-Estonja illi qalet li bil-kontra ta' Malta għadhom jikkwalifikaw għal rating ta' A1. Jintqal ukoll li l-Gvern Malti jista' jsib lilu nnifsu f'pożizzjoni fejn ikollu inqas spazju fejn jimmanuvra biex jilħaq il-miri tiegħu biex inaqqas id-deficit, xi ħaġa li twassal għal djufija akbar fil-finanzi pubbliċi ta' pajjiżna. Moody's identifika wkoll bħala problema il-fatt li l-Gvern biex jipprova jilħaq il-mira tiegħu dwar id-deficit qed jibqa' jiddependi fuq miżuri ta' darba. Dwar il-kriżi finanzjarja fiż-żona euro, Moody's qalet li temmel li l-ekonomija ta' Malta tista' tintlaqat meta wieħed iqis kemm din hija żgħira u miftuħa u kemm pajjiżna jiddependi fost oħrajn fuq it-turiżmu.